Sħarriġ tal-Gazzetta The Times kompli juri xejra konsistenti ta' fiduċja b'saħħitha fil-Partit Laburista u l-Prim Ministru mexxej Laburista Dr. Robert Abela. Fil-fatt fil-ħarġa tagħha tal-ħadd The Sunday Times of Malta ippubblika stħarriġ tal-opinjoni pubblika u li juri distak ta' 10.1% bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser li kieku jkollna issir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jikseb rebħa b'distak ta' 28,000 vot. L-istħarriġ ta' Times nota wkoll kif madwar 32% tal-elettorat qed juri li ma jridx jivvota. Intant fuq bażi reġjonali l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika juri kif il-Partit Laburista jibqa' l-aktar partit popolari fi kważi reġjuni kollha f'Malta u Għawdex u fi kważi f'kull faxxa tal-età. Fil-fatt, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista għandu vantaġġ żgħir fir-Reġjun ta' Tramuntana, il-Partit Laburista jibqa' l-aktar partit popolari mal-elettorat fil-bqija tar-reġjuni. Intant fil-waqt li l-maġġoranza ta' dawk bejn il-55 u l-64 sena jażlu jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista, il-maġġoranza f'kull faxxa tal-età oħra tivvota lill-Partit Laburista. L-istħarriġ tat-Times jagħmel ukoll distinzjoni fil-fiduċja tal-elettorat bejn l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u elezzjoni ġenerali. Dan kif il-waqt li d-distak fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u ta' ftit aktar minn 10% jew 28,000 vot, f'każ ta' elezzjoni ġenerali dan jonqos għal ftit aktar minn 7% jew 22,000 vot.